Chris Said qal le lill-kap nazzjonalista Adrian Delija meta talbu biex joħroġ għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ta' Mejju li ġej. Żvela dan il-Gazzetta Kulħadd li komplet titfa' dawl fuq il-ġlied intern bla rażan li qed jiddomina fil-Partit Nazzjonalista. Sorsi li omorhom u żmienhom ikunu fil-kurituri tad-Dar Ċentrali sostnew li l-kap Adrian Delija xtaq li jkollu kandidat nazzjonalista b'saħħtu f'Għawdex u talab lil Said biex joħroġ. Iżda Said li kkonferma hu stess li ntalab biex joħroġ irrifjuta li ntuża minn Delija fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Fil-fatt is-sorsi fl-istamperija qalu li Said kien kwotat jgħid li ma rridx ipaxxi lil Delija. Mhuwiex xi sigriet li Chris Said ma rridx ikollu x'jaqsam ma' tmexxija ta' Delija wara li kien ħadha bi kbira li tal-aħħar rebaħlu f'dik li suppost kellha tkun tellieqa bejn il-ħbieb. Dan kollu qed jidher ukoll li huwa daqqa ta' ħarta oħra l Delija għaliex filwaqt li għadu ma jistax isib kandidatura b'saħħitha lanqas f'Għawdex mhux jidher tajjeb mal-klikka l-oħra fih dan il-partit li jmexxi hu stess. Bosta qed jitkellmu fuq il-faqar ta' kandidatura li għandu l-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ta' Mejju li ġej. Dan anki fil-kuntest tal-istorja li ħarġet il-ġimgħa l-oħra dwar David Casa fejn affidavit ġuramentat isostni li l-Ewroparlamentari Nazzjonalista għandu il-vizzju ta' droga u fit-tmiem il-ġimgħa kien jonfoq mijiet ta' euro biex jixtri il-kokaina.